Ħafna mill-inkwiet mal-Partit Nazzjonalista beda meta ressaq Private Members Bill dwar l-introduzzjoni tad-divorzju. Dakinhar fazzjonijiet fih dan il-Partit Nazzjonalista bdew jattakkaw għat-tabla ħabel bil-konsegwenza li kellu jirreżenja mill-istess partit. Stqar dan l-eks deputat parlamentari Jeffrey Pulicino Orlando f'konferenza tal-aħbarijiet dwar żviluppi soċjopolitiċi li seħħew fis-soċjetà Maltija wara dħul tad-divorzju. Pulicino Orlando spjega li ma jistax jifhem kif illum fih dan il-Partit Nazzjonalista hemm kandidati li jitkellmu fil-beraħ dwar l-abortu l-eutanazja bla ebda twissija mit-tmexxija tal-istess partit. Partit li huwa meqjus bħala konservattiv, iżda f'kandidati meqjus il-liberali estremi. Issa qed imur oltre mill-faxxa liberali u qed jitfa' fuq pedestal xi ħadd li huwa libertarian, wodri oltre mill-liberalizmu qed nitkellmu fuq is-Sur Salvo Malija li għandu dritt għall-opinjoni tiegħu jiena ma nistax naqbel ma' fejna fien l-asserzjonijiet ta' Salvo Malija vis-à-vis l-abort, għax jiena kompletament kontra l-abort, vis-à-vis l-eutanazja, għax jiena kompletament kontra l-eutanazja. Pulicino Orlando jgħid kif il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil issa qed jinqata' minn nies tiegħu stess. Issa qed jiġi attakkat Maria Marco, spokesperson tal-Partit Nazzjonalista, Daphne Caruana Galizia u anke minn elementi oħra tal-Partit Nazzjonalista qisu mhux biss allura il-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil qed jipprova iwessa il-voter base tiegħu billi inkludi nies ta' opinjoni politika li hija żgur distakkata mir-reliġjon qed patrija, qisu wkoll qed jipprova jiddistakka ruħu saħansitra mill-Old Guard tal-Partit Nazzjonalista. Waqt id-diskussjoni dwar l-evolviment tas-soċjetà Maltija wara l-introduzzjoni tad-divorzju, Pulicino Orlando u l-Ministru Evarist Bartolo li flimkien kienu resqu l-Private Members Bill spjegaw kif il-kampanja u d-dħul tad-divorzju bidlu l-mentalità ta' bosta Maltin, fosthom saħansitra tal-Knisja Maltija li dak iż-żmien kienet ikkampanjat bis-saħħa kontra d-divorzju. U jidher li l-kurja lokali ħadd tiftaħ idea kemm tista' għal divorced and remarried couples. U once again din hija żgur riżultat tal-wake-up call li kellha il-kurja lokali, il-Knisja lokali li tefat is-saħħa kollha tagħha wara l-kampanja tal-le li kienu wkoll allura fejna finanzjat mill-Partit Nazzjonalista u mejjun mill-Gvern Nazzjonalista ta' dak iż-żmien. Kemm Jeffrey Pulicino Orlando u kif ukoll il-Ministru Evarist Bartolo ikkonfermaw li mhux se jikkampanjaw favur l-abort.